merħba u nilqakom għal programm ieħor hemm miktub. F'dina s-sensiela li fiha qegħdin nagħmlu studju intensiv ħafna ta' Salm 2. Qed nagħmlu studji fuq is-salmi għaliex ma tantx tisma' studji fi knejjes li jitkellmu fuq is-salmi għall-inqas fuq ċertu salmi għax forsi salmi partikolari bħal Salm 23 u Salm 91 nisimgħu ħafna, imma hemm salmi il-maġġoranza tas-salmi anzi illi naqrawhom u nibqgħu għaddejjin u ma nimmeditawx u ma nistudjawx daw il-versi daw is-salmi x'qed jgħidulna. U l-astant qed nagħmlu dan l-istudju profond ta' Salm 2. U rajna fl-ewwel programm qegħdin niddiskutu dana is-salm mill-vista ta' x'qal Jaxua f'Mattew 24 fejn wara li jsemmi xi jrid jinqala fl-aħħar ta' żminijiet, affarijiet li għall-inqas qed narahom jibdew iseħħu madwarna anke f'dana żminijiet li qed ngħixu, imma wkoll isemmi il-persekuzzjoni. U qed nistudjaw Salm 2 u qed naraw għalfejn se jkun hemm il-persekuzzjoni, min se jġib il-persekuzzjoni, għaliex iridu jippersegwitaw lil poplu talla u fl-aħħar mhux l-inqas ukoll ħanaraw x'irdu nagħmlu biex ngħaddu minn din il-persekuzzjoni bħalma għaddew nies oħra qabilna. Għaliex aħna nafu li maħniex l-ewwel ġenerazzjoni li għaddejja li ser ngħaddu mill-persekuzzjoni, imma l-ġenerazzjoni ta' qabilna għaddew minn persekuzzjoni kbira u allura rridu naraw x'għamlu dawn biex kienu kapaċi jgħaddu minn dik il-persekuzzjoni. X'għamlu biex setgħu ma jitilfux dik it-tama li kellhom qudiemhom. L-istess bħalma jgħid in-Nazi Jaxua f'Mattew 24 li min jebqa' iżomm sħiħ sal-aħħar isalfa. U ħannaraw f'dan l-istudju ta' Salm 2 x'irdu nagħmlu, x'għandna bżonn biex inżommu sħiħ meta tiġi fuqna il-persekuzzjoni. U rajna diġà l-ewwel vers fejn fl-ewwel vers David is-Salmista qed isaqsi għaliex id-dinja il-popli qed jixxewxu kontra Alla, għaliex huma rrabjati, għaliex qed jiġu kontra Alla. Mhux għalxejn mhux firħa l-pjanijiet tagħhom, mhux għalxejn qed jippruvaw joħduha kontra Alla li jista' kollox, ma jafux li dan se jitilfu kontrih. Dak huwa il-messaġġ tal-ewwel vers li studjajna fl-ewwel programm. Illum ħanaraw xejdu vruż oħra, ma nafux salama vers ħana u naslu, imma ħankomplu minn fejn ħallejna l-ewwel programm u għaldaqstant iftħu miegħi il-Bibja f'Salm 2 u ħammorru din id-darba vers 2. Biex immorru vers 2 se nerġgħu naraw eżattament x'jgħid vers 1 għax vers 2 ikomplu ma' vers 1. Għaliex jixxewxu l-ġnus u l-popli irrednu għal xejn. Vers 2. Is-slaten tal-art iqumu u l-gbarat jiftehmu bejniethom kontra l-mulej u l-midluk tiegħu. Xi ħaġa interessanti li għedna fl-ewwel programm ħafna jassoċjaw u jattribwixxu dana is-salm li qed jitkellem fuq David għaliex għax David kien il-midluk tal-mulej u kien qed jitkellem fuq sultan. David kien il-midluk tal-mulej, kien sultan il-mulej għażel u għaldaqstant ħafna edna illi jirreferu dan is-salm bħala li David kitbu għalih. Nafu wkoll illi il-poplu Talla huwa midluk u il-poplu Talla huwa midluk minn Alla u għaldaqstant ukoll id-dinja ser tiġi kontra il-poplu Talla. Imma edna wkoll fil-programm li żgur li dana is-salm li huwa salm sejjaħnilu irjali għax jitkellem fuq il-Messija bħala jitkellem fuq Jaxua il-Messija. U allura qed naraw minn dan il-vers jekk irdu poġġuh f'Malti iktar miftuħ, is-slaten tal-art iqumu u l-gbarat jiftehmu bejniethom kontra il-mulej u l-midluk tiegħu Jaxua il-Messija. Mela qed naraw il-pjanijiet illi jagħmlu il-mexxejja illum fid-dinja bil-liġijiet li għaddu meta jikkonfoffaw u semmejna ħafna, pereżempju għedna għandek il-bini tan-Nazzjonijiet Magħquda, għandek il-binijiet fejn jiltaqgħu biex jiddiskutu fl-Unjoni Ewropea, għandek il-parlamenti mad-dinja kollha.
Mhux qed ngħidu biss fl-Ewropa, imma dan affarijiet isiru anke fl-Amerika, fl-Afrika, fl-Asja, fl-Awstralja. Il-gvernijiet kollha tad-dinja qegħdin iqumu bħalma qed jgħidilna hawnhekk anke is-salmista u l-kbarat qed jiftehmu bejniethom. Isma' ejja naraw x'liġijiet nistgħu ngħaddu. U qed naraw illi llum il-ġurnata il-gvernijiet, il-mexxejja tad-dinja qed jgħaddu liġijiet illi Alla jaborri, Alla jobod l-aqwa l-importanti illi noġbu l-popolin biex jerġa' itellana ħalli nkomplu immexxu. U qed naraw daw in-nies daw il-mexxejja, meta ngħid mexxejja politikanti, presidenti, prim ministri, ministri, rejiet, slaten, huma x'inhuma jikkonfoffaw bejniethom jiftehmu x'liġijiet se jgħaddu biex jagħmlu dak kollu li Alla qed jgħidilna tagħmlux. U din hija xi ħaġa tal-biża', ilha li xi ħaġa tal-biża'. Ilha li bħalma qedtilkom anke fl-ewwel programm, jekk inti tajt illi inti Kristjan ma jistax ikun ma timxix mal-istruzzjonijiet ta' Alla il-Missier. Ilha għaliex dan huwa pakkett. Ma tistax inti tħobb l-Alla u ma tħobbx il-libnu. Ma tistax tħobb l-Alla u ma tħobbx il-midluk tiegħu. Min-naħa l-oħra, jekk inti togħbod il-midluk tiegħu, ħafna jaħdu qata x'kien issemmilhom il-Jexua, jew fil-każ ta' Malta il-Ġesu, ħafna jaħdu qata u tarahom jinbidlu letteralment jinbidlu. Imma inti ma tistax togħbod lill-midluk tal-Alla l-Missier ma jistax ikun togħbod lil Jexua l-Messija u tħobb il-Alla l-Missier huwa pakkett. Jekk tħobb il-Alla, inti titħobb il-libnu Jexua l-Messija. Jekk inti togħbod il-libnu Jexua l-Messija, inti qed togħbod lill-Alla. U hawnhekk forsi mhux ħaniftaħ ħafna, imma ma nistax ma ngħidx ċerti affarijiet. Illa li bħalma qed nagħmel referenza u ngħid il-kelma tal-Alla hija miktuba għal poplu tal-Alla mhux għad-dinja sekolari. Huwa il-poplu tal-Alla li jrid joqgħod attent u meta jgħid li huwa Kristjan jemmen f'Jexua l-Messija, jemmen fil-midluk tal-Mulej, imma min-naħa l-oħra ma jrid joqgħod taħt l-istess istruzzjonijiet li Alla tagħna permezz ta' Ibnu l-Messija. Huwa pakkett, jekk inti verament tittimxi wara Jexua, tittimxi wara dak li Alla il-Missier tagħna fl-istruzzjonijiet tiegħu. Illa għaliex għax il-kelma tal-Alla qatt ma nbidlet. Għandna miktub f'Malakija kapitlu 3 vers 6 illi Alla ma jitbiddilx, Alla jibqa' dak li qal 4000 sen ilu għadu jottillum u anke nafu għadi fil-litra tal-Lut kapitlu 13 vers 8 fejn jgħid illi Jexua l-Messija il-kelma tal-Alla magħmul bniedem l-istess il-bieraħ illum u għal dejjem. U dan huwa punt importanti tgħidli għaliex tħobb tirrepetihom ħafna dawn l-iskritturi. Għax dawn huma l-iskritturi li ħafna jaħarbu jew inkella iduru magħhom biex jevitaw u jippruvaw ma jkunux taħt l-istruzzjonijiet tal-Alla. U għalhekk qed ngħidlek inti ma tistax tkun Kristjan u tajt inni m'intix taħt l-istruzzjonijiet tal-Alla. Jekk inti verament tħobb il-Kristu, trid tħobb l-Alla u biex tħobb l-Alla titħobbu b'qalbek kollha, b'moħħok kollu, b'saħħtek kollha. F'kelma waħda dak kollu li tagħmel tgħid u taħseb tara illi huwa taħt l-istruzzjonijiet li Alla qiegħed jagħti. Tipprovax toħroġ minnhom biex toġob lilek innifsek jew biex toġob il-popolin ta' quddiemek. Ma tistax jekk inti tħobb il-Messija, jekk inti tħobb il-Jexua l-Messija inti trid tħobb l-Alla. Jekk inti tobod l-istruzzjonijiet tal-Alla, inti anke jekk ma tafx, anke jekk ma tridx tajna, tobod lil Jexua l-Messija, tobod il-midluk tal-Alla. Għaliex? Għax il-midluk tal-Alla huwa il-kelma tal-Alla magħmul bniedem. Jekk ma tix toqgħod taħt il-kelma tal-Alla, ifisser ma tix toqgħod taħt Jexua l-Messija. U qed naraw li allura dan huwa pakkett u dawk li jobodu lir-re ta' Iżrael jobodu lill-Alla ta' Iżrael. Tajjeb, u jekk jista' jkun qed naraw għaliex dan hu l-argument f'dan il-vers qed naraw gvernijiet illi jobodu lill-Messija. Jobodu l-kelma tal-Alla. U jekk jista' jkun lill-Messija
u lill-Alla l-missier ineżżawhom mill-awtorità. Iva, nafx qed ngħid, tinstema gravi ma' dak li qegħdin jippruvaw jagħmlu. Jalla l-Xek Alla jgħidlek biex inti ma toqtolx u inti qed tgħaddilġijiet pereżempju biex jidħol l-abort ġewwa Malta, mela inti qed tipprova tneżża lil Jexua il-Messija u lill-Alla il-missier mill-awtorità tagħhom. Dawn huma l-istess affarijiet bħal madna fl-programm illi kienu ġraw ġewwa Babel meta inbena t-torri ta' Babel ridu jitilgħu fis-sema u jattakkaw jiġġieldu ma' Alla biex jirbħulu. U l-istess ħaġa qed jagħmlu daw in-nies illum f'dan it-torri ta' Babel spiritwali li qed jibnu. Qed jippruvaw jitilgħu quddiem Alla u jiġġieldu miegħu. U qed jgħidu aħna ma rridux noqogħdu taħt l-awtorità tiegħek, aħna ma jinteressanix mill-istruzzjonijiet tiegħek. Aħna ma rridux noqogħdu taħt il-kmandamenti tiegħek. Dak li qed jiduru b'daw il-leġijiet li qed jgħaddu daw il-gvernijiet. Imma nerġa' ngħid mhux biss il-gvernijiet noqogħdu attenti illa li hemm ħafna Kristjani li jagħmlu l-istess bħal daw in-nies. Joħobbu Jexua jemmnu fih imma ma jridux joqogħdu taħt l-istruzzjonijiet ta' Alla il-Missier. Araw x'jgħid il-ktieb ta' Revelazzjoni kapitlu 11 vers 10. Ma ninsawx li ktieb ta' Revelazzjoni huwa revelazzjoni ta' Jexua il-Messija. Jexua il-Messija qed jgħid lil Ġwanni x'ser jiġri u Ġwanni ħallilna miktub biex aħna nkunu preparati u nafu x'ser jiġri. Ejja naraw x'qed jgħidilna Jexua f'dan il-kapitlu f'dan il-vers. Ktieb ta' Revelazzjoni kapitlu 11 vers 10. U dawk li jkunu jagħmlu fuq l-art jifirħu u jitennew minħabba fihom. U jagħtu rigali lil xulxin għax dawn iż-żewġ profeti kienu jaħru lil min jammar fuq l-art. Hawnhekk għandna l-istorja għal min forsi ma jafix kollha fej se jkun hemm dawn iż-żewġ profeti li Alla ħajibgħat biex il-kelma tiegħu tinfirex mad-dinja kollha illi ser jiġu maqtula mill-kapijiet mill-mexxejja ta' din id-dinja. Illa għaliex jiġu maqtula, illa għaliex skont ma ħatejt il-kelma daw ħajkollhom il-qawwa, ħajkollhom is-saħħa u l-awtorità li meta jridu jitolbu l-Alla biex tieqaf tagħmel ix-xita fuq l-art u hekk jiġri Alla iwaqqaf milli tinżel ix-xita fuq din l-art. U għalhekk f'dan il-vers qed naqraw illi għax dawn iż-żewġ profeti kienu jaħru lil min jammar fuq l-art, kienu jaħru lil min jammar fuq l-art mhux għaliex se jibdu jisawtu lin-nies daw mhux għax ser jibdew jagħmlu bħalma jagħmlu ħafna gvernijiet fid-dinja jaqsu lill-popli tagħhom, imma jaħru lil min jammar fuq l-art fis-sens illi ser jitolbu l-Alla biex ma jridx jisma' min ma jridx jemmen f'Jexua l-Messija u falla l-Missier, Alla jikkastigah waqt li qiegħed fuq din l-art. U naraw miktib tar-Rivelazzjoni illi hemm 7 kastigi illi fl-opinjoni tiegħi nemmen bis-serjetà nemmen illi wasalna lihom u bħalissa b'din il-pandemija tal-COVID-19 li għaddejjem minna nemmen li Alla qiegħed ibeżbżilna widnejna qabel jibda isseħħ dak li hemm miktub fil-ktieb tar-Rivelazzjoni bħala kastigi. U hekk fejn irridu noqogħdu attenti ħbieb tiegħi. Hawnhekk fejn tibda tiġi l-persekuzzjoni. Hawnhekk fejn ser il-poplu tal-Alla ser jibda jbati issa. Illa biex meta l-gvernijiet se jaraw dak kollu li qed jiġri. Meta ħajibdu jaraw il-kastigi tal-Alla niżlin fuq din id-dinja mhumiex se jaħdu pjaċir u se jwaħlu f'dawn iż-żewġ profeti u se joqtluhom. Imma l-argument mhux biss li ħajoqtluhom, ara x'qal il-vers tinsewx. Is-snatem tal-art iqumu u l-barat jiftegu bejnietom kontra l-midluk, kontra l-mulej u l-midluk tiegħu. U l-vers tar-Rivelazzjoni jgħidilna daw tant se jifirħu ħajbdew jibgħatu rigali lil xulxin illa li issa fl-aħħar ħlisna minn daw it-tnejn li qed jaħruna qed jġibu l-kastigi fuqna illi qed jindaħlulna kif immexxu illi qed joqogħdu jindaħlulna x'liġijiet ngħaddu u ma ngħaddux kollox irrid u ngħaddu minnu. U hawnhekk fejn irridu noqogħdu attenti illa lix ħafna popli milli naraw semmejna fl-ewwel programm pereżempju popolin nies fl-istess pajjiż jiġġieldu kontra xulxin fuq ir-riżultati tal-elezzjoni. Ħbib tiegħi
Aħna għajnejna ma rridux inżommuhom fuq in-nies tad-dinja. Aħna għajnejna rridu nżommuhom fuq Alla. Xi ħaġa li studjajna fil-xabat ta' din il-ġimgħa kienet l-istorja ta' Ġakob meta reġa' mar lura u iltaqa' ma' ħuh Esaw. U għamilna studju interessanti ħafna xi tfisser profetikament minn dak kollu li għadda Ġakob issa li wasal saw. Xi ħaġa li ma semmejniex fil-paraxà, imma li għandha x'taqsam ħafna ma' dak li qed ngħidu bħalissa hija l-uniku tifla li kellha Ġakob li kienet ġiet irrejpjata meta ħarġet minn dara. U l-istorja tgħidilna illi Ġakob kien jieħu ħsiebha din it-tifla u kienet dejjem it-tifla tiegħu dejjem miżmuma fil-komunità, dejjem miżmuma fil-kultura ta' dak li trabba fih ta' dak li jemmen fih Ġakob. Il-moment li t-tifla tiegħu ħarġet hekk tgħidilna l-kelma ħarġet sabiex tara it-tfajliet l-oħra, sabiex tara it-tfajliet ta' Tampara kif kienu jgħixu, kif kienu jilbsu, x'kultura għandhom. Kellha kurżità biex tara id-dinja. U il-moment li dawret għajnejha minn fuq dak li kien jgħallimha missiera Ġakob, dawret għajnejha għal fuq id-dinja ġara biex spiċċat ġiet irrejpjata. X'inhu dak li qed ngħid? Ejja ma naħħux għajnejna minn fuq Alla. Jiddispjaċik titħaq imma jiddispjaċik tara nies jiġġieldu għal ħafna politikanti semmejna l-elezzjoni fl-Amerika, fil-Peru, fil-Belarus, ħafna postijiet fejn qed isiru l-elezzjonijiet nies bejniethom jiġġieldu. Dan huwa xogħol ix-xitan, dan huwa xogħol l-għadu, dak li jrid. Mhix xi ħaġa li Alla qed jieħu pjaċir biha. Ejja ħalli għajnejna tkun fuq Alla u mhux fuq l-affarijiet tad-dinja. Illa li x'qed naraw, id-dinja ma tridx taf bil-midballa, id-dinja ma tridx taf bil-midluk tiegħu. Mhux talli hekk, issa isimgħu naqra l-insolenza tagħhom daw in-nies mela qed jgħidilna s-salmista is-slaten tal-art iqumu u l-kbarat jiftehmu bejniethom kontra l-mulej u l-midluk tiegħu. U x'se jgħidu? Ejja naraw vers 3 kif ikompli dan is-salm. Ħankissru l-ktajjen tagħhom u ntajru minn fuqna l-irbit tagħhom. Dan huwa kliem ta' disrispett lejn il-Kristjani, għaldaqstant huwa kliem ta' disrispett lejn il-midluk ta' Alla u lejn Alla l-missier. Fejn qed jgħidu ejja ħankissru l-ktajjen tagħhom. Jiġifieri, ejja ħalli ma naqbgħux marbutin magħhom, ejja ma noqogħdux nagħtu kasom, ejja ħanaraw kif se neħilsu minnhom. Hawnhekk se tibda ġejja l-persekuzzjoni issa, daw se jdumu joqogħdu jindaħlu l-għaxriġiniet jgħaddu, daw se jdumu joqogħdu ikellmuna fuq Jaxua il-Messija, aħna x'jinteressana, aħna ma jimpurtanix la minn Alla waqas mill-midluk tiegħu. Ejja ħanaraw kif ninqatgħu minnhom, ejja ħanaraw kif se naħħu l-irbit li bih qed jorbtuna dawn in-nies. Fi ftit kliem oħra qed jgħidu ejja ħanirribellaw kontra Alla u l-midluk tiegħu għax jekk aħna qed iwasslu daw it-tip ta' messaġġi min iwassal daw il-messaġġi tal-kelma t'Alla fil-purità, fil-verità u sħiħa mill-tip tal-Ġenesis għal tip tal-Revelazzjoni, dak li nkunu qed nagħmlu huwa nkunu qegħdin iwasslu il-messaġġ ta' Alla l-missieru ta' ibnu Jaxua il-Messija. U daw qed jgħidu ejja ħaninqatgħu minn magħhom. Ejja ma rridux neqgħu nisimgħu fuq Alla, ma rridux neqgħu nisimgħu fuq il-midluk tiegħu. U qed jirribellaw kontra Alla u kontra l-midluk tiegħu. Minn dak iridu jinqatgħu meta jridu jinqatgħu minna, meta qed jippersegwitaw lil dawk li jagħmlu falla f'Jaxua l-Messija, qed jippersegwitaw lil Alla u lil Jaxua l-Messija. Tinsewx meta l-Apostlu Pawlu kien fit-triq ta' Damasku u sejjer jikkastiga u jippersegwita lill-Kristjani u derlu Jaxua l-Messija, x'qal Jaxua? Qallu Pawl, għaliex qed tippersegwitani? U l-istess ħaġa qed jagħmlu dawn in-nies. Bħalma kien qed jagħmel Pawlu dak iż-żmien, qed jippersegwitaw lil Jaxua l-Messija permezz li jippersegwitaw il-poplu tiegħu.
Għara ma taħsbux li l-persekuzzjoni tal-Kristjan qiegħda il-bot ħafna. Qed naraw ġejja. Jiena nemmen li dal-waqt tibda. Jiena nemmen li l-stage, il-palk qed jiġi magħmul, qed jiġi armat biex dak kollu li qed nitkellmu fuq bħalissa f'dan is-salm jibda jseħħ. M'għandniex dubju li l-kapijiet u l-prinċipijiet u r-rejiet u l-politikanti tad-dinja ilhom żmien twil joħduha kontra Alla. Issa wasal iż-żmien fejn Alla se jibda jaġixxi min-naħa tiegħu. Imma ejja ħalli inkomplu nitkellmu s'issa sa fejn qed nitkellmu. Mela qed naraw illi iridu l-kbarat issa jinqataw mill-ktajjen, iridu jinqataw mill-irbit tagħna, ma jridux jaqpaw ikollhom x'jaqsmu aktar mal-awtorità ta' Alla u ta' ibnu il-Messija. Anke jekk jafu li mhumiex se jerbħu u jafu li kontra Alla ma tistax tirbaħ. U din hija fejn edna fl-ewwel ta' programm dawn in-nies irrabjati u r-rabja tagħhom ħatwassal għal vjolenza, ħatwassal għal persekuzzjoni, ħatwassal biex joqtlu lill-kredenti. Jafu li ħajtilfu u għax jafu li xorta ħajtilfu ħajindannaw, ħajrrabjaw. U xorta jafu li ħajtilfu imma qed juru il-pon lejn Alla l-missier u jirrabjaw miegħu qed jirrabjaw kontra Alla u jafu li ta' jitilfu msiken. Jaslu, tantu ma jaħasra delużi daw in-nies, tant għandhom il-pjan tagħhom fieraħ illi jaslu biex joħduha kontra Alla anke meta jafu li ħajtilfu. U mhux tab xejn li vers 4 issa jgħidilna allura dak li jgħidilna. Ejja ħanaraw x'jgħidilna vers 4. Psalm 2 vers 4 jaqrek kara. Dak li hu fis-smawiet jitħaq bihom il-mulej biċ-ċajt joħodhom. Vers interessanti ħafna u kultant tiskanta li Alla juża kull mezz biex nifmu dak li jkun qed jgħid. Dak li hu fis-smawiet jitħaq bihom Alla. Qed jirreferi għal Alla li hu fis-smawiet u jitħab daw in-nies. Għaliex jitħab daw in-nies? Għax jaf li l-pjan tagħhom huwa fieraħ. Jaf li jagħmlu x'jagħmlu ma jistgħu qatt jerbħulu. Jiġu kemm jiġu kontrih, Alla dejjem ser joħroġ rebbieħ. U għalhekk Alla fis-sema qiegħed jitħaq b'daw in-nies. Dak li fis-smawiet jitħaq bihom. Il-mulej biċ-ċajt joħodhom. Meta ngħidu joħodhom biċ-ċajt ifisser ma jfissirx anzi li mhux qed jagħti każ tara ma taħsbux li l-mulej mhux jagħti każ qed jiġri. Tinsewx li l-mulej la jorqod u waqqas jonos. Tiftakru li għajnejn il-mulej jduru l-ewwel hemm iħallsu kull naħa tad-dinja biex jara x'qed jiġri kull imkien. Dak li hu fis-smawiet jitħaq bihom il-mulej biċ-ċajt joħodhom. U hawnhekk fejn il-mulej juża kollox biex jispjegalna l-affarijiet li nkunu qed naqraw. Pereżempju, għadt intom innutajtu kelb żgħir daw il-klib li ndhom aħna tal-but li jkunu żgħar ħafna. Xi storbju jagħmlu? Meta jaraw kelb kbir. Inti tkun għaddej bil-kelb tiegħek fuq il-bankina din naħa, fuq il-bankina n-naħa l-oħra għaddej xi ħadd b'xi kelb aħna ngħidulu tal-wolf, jew xi pitbull, xi kelb daqsiex, u dal-kelb tiegħek fih daqshekk jibda jagħmel storbju jimbaħlu jagħmel arja. Xi tkun ir-reazzjoni tal-kelb il-kbir? Xejn joqgħod bil-qedem, ħares leħ u jħallih joqgħod jimbaħ għax jaf li x'kien irid jaqbdu bejn snin u jdawru tnejn u jgħallih jista' jagħmilha. Imma le jibqa' jħares leħ u speċi ta' jitħaq bih ħala naqa' miskien żgħir tant qed jipprova joħodha miegħi ma jafx li jiena x'kien irrid nista' nerbaħlu. U l-istess
qed jagħmel Alla l-missier ma' dawn in-nies. L-istess qed jagħmel Alla bħalissa. Ir-risposta ta' Alla għal dawn in-nies bħalissa huwa li qed iħallihom jagħmlu li jridu, imma fl-istess ħin qed iwissihom qed jgħidulhom isma' x'kien irrid jien nista' nirbħilkom. U jafu li Alla jisterbaħ, u għalhekk huma arrabjati, u għalhekk għadhom qed jagħmlu l-pon u jeżżu snierhom lejn Alla il-missier. Alla qed jinnota n-nuqqas ta' twemmin tagħhom dawn. U għalhekk qedtilkom ħabib tiegħi noqogħdu attenti, infejn inħarsu, fuq min se nitfgħu għajnejna. Illa li x'ħanqbgħu niġġieldu mad-dinja kollha kull meta jkun hemm riżultat ta' elezzjoni. Illa li x'ħanqbgħu bajnejna fuq nies mexxejja illi huma nies bla twemmin. Ejja ħalli l-ħarsa tagħna tkun biss fuq Alla, fuq il-kelma tiegħu. Tinsewx illi David huwa meqjus il-bniedem li tant kien iħobb il-mulej, kellu qalbu għall-mulej. Għaliex kellu qalbu għall-mulej David? Għax David stess qal isma' jiena 24 siegħa. Kull jum 7 darbit fil-ġimgħa il-meditazzjoni tiegħi, il-ħsieb tiegħi huwa biss fuq il-kelma tal-Alla. U hekk irridu nagħmlu aħna. Il-meditazzjoni tagħna għandha tkun fuq il-kelma tal-Alla, mhux fuq il-kliem fieraħ tal-politikanti, kliem fieraħ ta' mexxejja f'din id-dinja illi ma jiswa xejn, illa li se tiġi ġurnata illi kollox irid jispiċċa, kollox irid jinqered, kollox irid isir ta' taħt fuq, kollox irid jitkisser. Ma ninsewx jgħid anke l-Apostlu Pawlu. Imma l-Apostlu Pawlu kienu kol qed jikkwota profeta li bħalissa ma jistax jidħol ġo moħħi, imma l-Apostlu Pawlu kien qed jikkwota profeta meta qal dak kollu li jista' jiġi imrijat ser jiġi imrijat u qed naraw l-Alla jagħmel hekk illum. Araw veru, araw hekk l-ekonomija mad-dinja kollha wieqfa, staġnata. Araw hekk veru ħafna attivitajiet li ma jagħtux glorja lill-Alla illum kellhom jifqu, nightclubs jalqu l-bibien. Postijiet ta' divertiment fejn Alla mhuwiex glorifikat jalqu l-bibien. Attivitajiet sportivi li ma jagħtux glorja lill-Alla. Ma jagħtux glorja lill-Alla mhux l-attività sportiva ta' jekk ħanitkellmu fuq il-logħba tal-futbol, mhux il-logħba tal-futbol ma tagħtix glorja lill-Alla għalkemm illum fl-opinjoni tiegħi meta nara anke il-mod kif il-plejers jiffawljaw kif jippruvaw iwaffqu lill-opponent tagħhom ukoll ma jagħtix glorja lill-Alla għaliex inti titwaqqaf il-plejer oppost tiegħek bil-kapaċità tiegħek mhux billi teħxi daqqa tajba ġolok sa tasaqajh u tixkanaħ ma nafx kemm il-metru mal-art u jkollu jaqaf mill-logħba. Daka it-tip tal-logħba ma jagħtix glorja lill-Alla. Imma meta qed ngħid attivitajiet sportivi ma jagħtux glorja lill-Alla, qed ngħid pereżempju nieħdu is-supporters ġol ground waqt logħba futbol. It-tajjir min-naħa l-oħra tas-supporters, nies li offendu lill-opponents tagħhom ġewwa l-ground, nies li offendu lill-plejers ġewwa l-ground, nies li jibdu jikkantaw u fil-kliem tagħhom biex joffendu lill-oħrajn kliem ħażin, kliem baxx. Dawn ma jagħtux glorja lill-Alla. Araw mhux kollox waqqaf Alla permezz ta' din il-COVID-19 bħalissa. Għajduli, ikkonvinċuni li Alla mhux qed juża l-COVID-19 biex jiġbed l-attenzjoni tal-bniedem. X'qed jagħmel il-bniedem? Xejn qed jara kif se jdur mal-lewża biex infejqu dan il-virus ħalli nkunu nistgħu inkomplu nagħmlu l-attivitajiet moqżiża tagħna. Possibbli għadna maħniex nindunaw li Alla qed jitħaq bejna, imma fl-istess ħin tantu ħanin Alla tant għandu qalb kbira illi qed jipprova wkoll ibbeżbżilna u dnejna u qed jgħidilna ħudu ħsieb. Araw jien x'nista' nagħmel, araw il-qawwa tiegħi, araw jiena nista' nuża kollox biex tiġu kontrikom. Nafu li l-kastigi li jiġu. Aħna naqraw x'ġara ġewwa l-Eġittu u naqraw l-għaxar kastigi. Allura dik storja biss. Xi ħadd kitibha biex naqrawha li tfal biex kun jistgħu jordu? Le, l-10 kastigi ġew veru fuq l-Eġittu. U bħalma ġew l-10 kastigi fuq l-Eġittu ser jiġu s-7 kastigi li hemm imniżżin fil-ktieb ta' Rivelazzjoni.
U jiena nemmen li Alla għatu t-titriq biex jibda dawk il-kastigi. Imma Alla fil-ħnina divina tiegħu qed jiġbdilna l-attenzjoni, tgħidilna ibdlu ħajjitkom, duru lejja, fitxu l-wiċċi, jitolbu lili. U jien nismakom. U nfejqilkom ardkom. Imma meta qed nfejqilkom ardkom, mhux għax hemm 20 Kristjan ġo xi komunità qed jitlob din l-iskrittura ta' nfejqilkom ardkom meta ardkom il-poplu jdur lejja. Ma dak huwa tagħlim ieħor għax inkella jkollhom min interpretani ħażin, imma dan huwa tagħlim li anki ser impoġġi fil-komunità Malta Messjanika dalwaqt huwa tagħlim interessanti fuq din l-iskrittura. Ejja ħalli inkomplu naraw. Mela dak li hu fismaw jitħabbihom il-mulej biċċajt joħodhom. Imma ħajħodhom biċċajt għalissa. Ser jiġi żmien fejn Alla ħajjgħid issa dejjaqtuni, issa xbajt, daqshekk issa portejtkom l-istess bħalma għallhom fid-deżert għadna kif għamilna studju ta' Salm 95 fejn Alla qal domt 40 sena nissapporti dan il-poplu. Alla qed jissapportina. Imma ma jfissirx li għax qed jistapportina issa nistgħu nagħmlu li rridu ta'. Ma jfissirx li għax Alla jdum ma jgħadab, għax Alla jdum ma jirrabja mhux se jiġrilna xejn ta'. Ma ninsewx jiġralu Ġakob. U dan huwa interessanti. L-ġidra sibsom ġo moħħi ħalli nibnieh, ħalli wassalulkom. Ġakob. Meta għamel lejl sħiħ jiġġielet mal-anġlu tal-mulej. Kien hemm għalfejn jagħmel lejl sħiħ jiġġielet mal-anġlu tal-mulej, ma setax l-anġlu tal-mulej mal-ewwel minuta taħ id-daqqa li kellu jtieħ u mbagħad beda jitsappa b'Ġakob u kellu jċedi. Għaliex għamel lejl sħiħ? Għamel lejl sħiħ għax Alla huwa paċenzjuż. Alla jistapporti l-Ġakob jissara miegħu. U l-istess Alla qed jagħmel magħna llum. Alla qiegħed jieħu paċenzja bina, għalkemm ħafna qed jissaraw miegħu, ħafna qed jgħidulu ma rridux nafu bik, ma rridux noqogħdu taħt l-istruzzjoni tiegħek, ma rridux noqbdu r-rabak mandament. Aħna rridu niklu dak li joġobna, dak li tħobżaqna rridu nikluh ma jinteressanix mill-ikel mill-laħam maħmuġ li inti qedtilna biex ma niklux. Ħafna qed jgħidulu aħna rridu niċċelebraw il-festi pagani li ħoloq il-bniedem, li ħolqot il-Knisja Kattolika Rumana u l-Knisja Evanġelika ssegwihom. Aħna dawk irridu nżommu, ma rridux nżommu s-seba' festi tiegħek. U l-mulej waqt li aħna qed nissaraw da kollu miegħu matul ħajjitna bil-paċenzja jara kif jagħmel u jissara kontrina. Sakemm fl-aħħar ħbib tiegħi nistgħu wkoll inweġġaw bħalma ġralu Ġakob. Ġakob mhux ġralu lejl sħiħ jissara mal-mulej. Il-mulej seta' mill-ewwel u l-anġlu tal-mulej seta' wara minuta ħeles minn Ġakob, imma lesta portieħ bħalma Alla qed jagħmel magħna. Interessanti wkoll il-ħsieb la għaddejjin minn din il-pandemija tal-COVID-19. Naqraw l-istorja ta' Ġakob u nsibu li Ġakob bagħat lin-nisa u t-tfal tiegħu qasmu l-ixmar li kellhom jaqsmu x'kien sejjer jintaqa' ma' Esaw u baqa' Ġakob waħdu l-aħħar wieħed wasal biex jaqsam. Huwa f'dan il-mument li ġie l-anġlu tal-mulej u Ġakob issara miegħu. U l-mistoqsija toħroġ hawn. Il għaliex Ġakob kellu jissara mal-anġlu dakinhar. Il għaliex l-anġlu ġie dakinhar. Il għaliex l-anġlu għażel dak il-ħin biex jiġi ħalli jissara ma' Ġakob. Ir-risposta hija sempliċi ħafna. Huwa l-uniku ħin illi Ġakob kien qiegħed waħdu. Huwa l-uniku ħin fejn seta' jisma' l-Alla jkellmu. Huwa dak l-uniku ħin fejn seta' jikellem il-Alla Alla jirrispondih u Ġakob jisma' Alla x'qiegħed jgħid. X'inhu l-messaġġ f'dan kollu? Illum għaddejjin minn din il-pandemija, magħluqin ħafna magħluqin ġewwa, ma nistgħux immorru ħafna postijiet, ejja nieħdu
L-opportunità ta' dan iż-żmien, ejja kif qegħdin waħidna maqfulin ġewwa, impoġġu bil-qiegħda, nimmeditaw fuq il-kelma t'Alla. U meta nimmeditaw fuq il-kelma t'Alla żgur li Alla ħajkellimna u hawnhekk fejn tibda l-problema x'imbagħad nibdu nissaraw. Bħalma mel Ġakobb. Imma użaw dan il-ħin, iftħu l-kelma t'Alla, studjaw il-kelma t'Alla, kif għandkom iċ-ċans tisimgħu l-Alla jkellimkom. Kif maħniex f'gati bħafna tlellix tad-dinja. Kif m'għandniex ħafna appuntamenti tad-dinja fejn immorru. Ejja nużaw dan il-ħin sabiex verament nfittxu wiċċ il-mulej u l-mulej jkellimna. U forsi veru nissaraw mal-mulej għax aħna tad-demm u l-laħam, il-mulej jaf huwa minna, jaf li ħan nissaraw miegħu u għalhekk qed jistaportina. Imma fl-aħħar mill-aħħar u se jirbaħ dejjem. Allura aħjar nissara ftit miegħu issa u noqgħod għalli qed jgħidli, aħjar nisma' minn Alla issa milli meta jkun tard wisq. Għax meta jkun tard wisq issa mhux ħanispiċċa insabbab bħal Ġakobb, meta jkun tard wisq taf titlef l-eternità ma Jaxua l-Messija. U hawnhekk allura qed naraw li l-Alla qiegħed jieħu paċenzja l-istess bħalma ħabb Ġakobb, jieħu paċenzja bħalissa mhux biss bil-mexxejja tal-kemm is-Salm jitkellem fuq il-mexxejja f'dan il-frus li qrajna, imma tinsewx illi is-Salm jibda billi jgħidalix il-popli. Mhux il-mexxejja biss, anke il-popli, anke in-nies, in-nazzjonijiet, inferxin mad-dinja kollha. Kollha il-mulej qed jieħu paċenzja bina. U Alla ħares ma kienx hekk. Imma rridu noqogħdu attenti. Il-għaliex ma tinsawx it-talim li dejjem aħna naddulkom. Anki b'kora ħa paċenzja l-mulej. Sakemm fl-aħħar Alla permetta li tinfetaħ l-art u tibla l-kora u l-bella kumpanija li kellu miegħu. Alla ħa paċenzja b'dawk in-nies fid-deżert għal ħafna snin. Sakemm fl-aħħar kellu jneħħi l-protezzjoni tiegħu u daru għalihom is-sliep u l-iskorpjuni. Alla jieħu paċenzja. Ejja nitalmu minn din l-esperjenza ta' dawn in-nies. Ejja ma noqgħodux nissaraw ma' Alla, m'għandniex għalfejn nissaraw ma' Alla. Jekk Alla qed jgħidilna xi ħaġa qed jgħidilna għal ġid tagħna. Jekk Alla bħalissa waqqaf l-ekonomija, waqqaf l-attivitajiet tad-dinja, waqqafhom għal ġid tagħna. X'jiġifieri waqqafhom għal ġid tagħna? Waqqafhom biex aħna jkollna l-ħin fejn nistgħu nfittxuh. U qed tagħmel ħażin jekk inti m'intix tieħu l-opportunità ta' dan iż-żmien, m'intix tieħu l-opportunità ta' dan il-ħin u tqatta' ħin tistudja l-kelma t'Alla, tqatta' ħin titkellem mal-mulej u l-midluk tiegħu, m'intix tqatta' ħin mal-Alla u mal-midluk tiegħu, qed tagħmel żball kbir. Għax huwa biss permezz ta' hekk li aħna minn Ġakobb insiru Iżrael. Tafu li Ġakobb wara dik il-ġlieda, wara li iġġielet mal-anġlu tal-mulej, minn Ġakobb issa inbidillu ismu sar Iżrael. U hekk irid jiġri din hija id-definizzjoni ta' xi ġifieri titwielet minn ġdid. Aħna din natura kollha Ġakobb. Il-mument li nitwildu minn ġdid insiru Iżrael. Il-perjodu huwa twil. Jiena skoprejt il-verità, jiena verament iltqajt ma' Alla u l-midluk tiegħu meta kelli 48 sena. Grazzi l-mulej li għamel 48 sena jistaportini. Alla ħares ma kienx hekk għax kieku mhux qiegħed hawn qudiemkom nagħti it-testimonjanza u dan it-tagħlim. 48 sena. Daqshekk domt niġġieled mal-anġlu tal-mulejjin. Grazzi l-mulej li rebaħu. Jiena qatt ma kelli ċans nerbaħ żgur mhux żgur u mhux forsi. Ma grazzi mulej li rebaħu f'din l-argument li kellna 48 sena sħaħ. Il-mulej paċenzjuż bit-tiegħi. Imma ejja noqogħdu attenti. Għaliex qed tiġi ġurnata fejn il-paċenzja tal-mulej ser tieqaf. Ftakru tal-li Alla jgħidilna fil-kelma tiegħu illi
kulħadd se jieħu dak li ħaqqu, ħajħu dak li ħaqqu jfisser li Alla ħajamel il-ġudizzju. U dak li jagħmel il-ħażin irid iħallas. Jieqaf jieħu paċenzja l-mulej. U fuq dan nitkellmu fil-programm li jmiss, meta niġu issa għal-vers 5. Allum ħanifqu għaw. Bħalma dejjem nidilkom il-bib tiegħi, qatt temnu dak li jgħid il-bniedem u qogħdu biss fuq dak li hemm miktub. Fisem sħabi ta' Malta Messjanika insemmilkom.